L-għada illi id-dwana ta' Malta qabdet 113 kg droga f'kontejner li kien fi triqtu lejn il-Libja ġejna fil-Port Helens biex nifhmu x-xogħol li jsir f'operazzjoni bħal din. L-operazzjoni bdiet minn proċess ta' analiżi tar-riskju mill-uffiċjali ta' dwana li wasal biex il-kontejner li kien ġej mill-Kosta Rika u kellu bħala destinazzjoni finali il-Libja jitqies bħala wieħed suspettuż. L-ispettur anzjan George Agius spjega ma' TVM News li l-merkanzija iddikjarata kienet ta' hydraulic pistols industrijali. Iżda wara li l-kontejner għadha mill-iskener tqajmu aktar mistoqsijiet dwar il-kontenut tiegħu. Meta skenjajnek kellna xi mistoqsijiet li rridu risposta ċara ma konniex kontenti bih, għalhekk intażel għal kontroll u verifika fiżika tal-kontenut ta' ġewwa. Kien iddikjarat li fih 10 kaxex hydraulic pistons industrial u hekk aħna bdejna l-eżami tagħna fiżiku fil-preżenza tal-pulizija. Min hemm bdiet operazzjoni estensiva li involvit l-dwana, il-pulizija, it-tim tal-forensika, klieb imħarġa apposta u anke d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. L-operazzjoni bdiet fit-8 ta' filgħodu baqgħet għaddejja sal-10 ta' bil-lejl, hekk kif it-tabija fih inħattet kollha. Id-droga nstabet moħbija fl-apparat industrijali stess, f'kompartamenti sigreti maħsuba biex ma jqajmux suspett. Da li qed nurika hawnhekk hawn ġew kienu id-droga. Kull wieħed jiflaħ 12 pakkett. U da kien imdeffes ġodan, is-siġillat. L-ispettur anzjan ta' dwana spjega li traffikanti pruvaw jagħmlu l-kontenut jidher kemm jista' jkun ġenwin biex inaqsu s-suspett. Da għal-ġodan kien imdawwar biż-żejt. Għaliex? Biex l-inna jimpressjonawna li huwa ġenwin, li huwa instrument ta' veru, ġifieri minn hemm tiskatta. Wara li l-kelb ta' dwana indika sostanza suspettuża fi 3 bnadi differenti, ġew informati immedjatament il-Pulizija u l-Maġistrat tal-Assa biex jibdew bl-investigazzjonijiet. Id-droga mbagħad għaddiet għand il-Pulizija u l-esperti tal-qorti. Din il-qabda seħħet fuq mill-aktar ċentri marittimi importanti fil-pajjiż. Fil-Port Helens jgħaddu madwar 3 miljun kontejner fis-sena, filwaqt li kuljum jiġu skenjati medja ta' 120 kontejner bħala parti mill-kontrolli tas-sigurtà. Permezz tas-sensors, l-scanner jaħdem awtomatiku u jitrasmetti l-immaġini tal-kontenut ta' ġewwa fl-uffiċċju tagħna. Min hemm l-uffiċjali ta' dwana janalizzaw l-iskans li jkunu daħlu u jużaw l-esperjenza tagħhom flimkien ma' sistemi ta' intelligenza u analiżi tar-riskju biex jidentifikaw kunsinni suspettużi, b'attenzjoni partikolari lil merkanzija li tkun ġejja minn reġjuni magħrufa għat traffikar internazzjonali tad droga, bħalma huwa dak tal-Amerika t'isfel.